fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Il-Uddisa edin nofruha għall-irwieħ ta' Edward Muscat, Konsilja Mifsud u Karmela Azzoppardi. Illum ukoll flimkien namlu it-tifkira ta' Sant Anton Marija Zaccarija Saċerdot. Jew flimkien nagħtu bidu għal dik ċelebrazzjoni qaddisa billi mill-ġdid lil Alla nitolbuh jaħfrilna in-nuqqasijiet kollha tagħna. Nistar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena għadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti. Tija tiegħi, l-akbar tija tiegħi. Għalhekk titlob li l-Imazza Marija dejjem Verġni, li l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. U jħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Nitolbu. Għatina mulej li nimxu fuq il-erf ta' Kristu li jizboq kull erf ieħor u nitalmuh skont l-ispirtu tal-Apostlu San Pawl kif talmu San Anton Marija Zaccarija biex seħħlu jxandar bla qiegħda il-bxara tas salvazzjoni lill-Knisja tiegħek. Dan nitolbuh bl-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Profeta Hosea. Dan jgħid il-mulej huma ħattru slatem f'Iżrael, iżda dan ma kienx ġej minni. Għażlu prinċpijiet bla ma kont naf jien. Il-fidda u d-deb tagħhom dewbuhom f'idoli għal erda tagħhom stess. Nistmerru l-oġol tiegħek, San Marija, il-kolla tiegħi xelet għalik. Kemm se jdumu ulit Iżrael bla ħila li jissaffew? Dak għamlu raġel tas-sana, dak mhuwiex Alla. L-oġol ta' San Marija għad isir frak. La darba huma jiżrew ir-reħ għad jaħsdu rifnu. Il-qamħ ma jissebbilx, ma joħroġ tqiq minnu u jekk isir jibilgħuh il-barranin. Efraim għatta l-artali biex jidneb, altari biex jidneb saru għalih. Kieku kelli niktiblu bleluf il-liġijiet tiegħi, kieku jqisuhom liġijiet tal-barranin. Jistgħu joffru il-vitmi u jieklu l-laħam li l-mulej ma joġboh xejn. Għad jiftakru fi ħżunithom u ħtijietom jikkastigahom. L-Eġittu għad jerġgħu imorru. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Iżrael it-tama fil-mulej. Fis-smewwiet u Alla tagħna u jagħmel kull ma joġbu. Fidda u deb huma l-allat tagħhom, xogħol ta' idejn il-bniedem ngħidu flimkien. Għandhom il-fom ma jitkellmux, għandhom l-għajnejn u ma jarawx, għandhom il-widnejn u ma jisimgħux, għandhom l-imnieħer u ma jxommux, ngħidu flimkien. Għandhom l-idejn u ma jmissux, għandhom ir-riġlejn u ma jimxux, bħalhom ikunu dawk li jagħmluhom u dawk kollha li jittamaw fihom, ngħidu flimkien. Iżrael it-tama fil-mulej huwa l-għajnuna u t-tarka tagħhom. Dar Aaron jittamaw fil-mulej u l-għajnuna u t-tarka tagħhom, ngħidu flimkien. Inqumu bil-wifqa. Alleluja.
jiena ir-raj it-tajjeb jgħid il-mulej, jiena naraf in-naġġ tiegħi u n-naġġ tiegħi jarfu lili. Alleluja. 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 Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju Mqaddes skont San Mattew. F'dak iż-żmien in-nies ġabu quddiem Ġesu wieħed imbikkem maħkum mix-xitan. Ġesu keċċa x-xitan u l-imbikkem qabad jitkellem. In-nies staġbu u bdew jgħidu ħaġa bħal din qatt ma deret f'Iżrael. Imma l-Fariżej qalu dan bis-saħħa tal-prinċep tax-xjaten qiegħed ikeċċi xjaten. Ġesu dar li bliet kollha u l-irħula jgħallem fis-sinagogi, ixandar l-Evanġelju tas-Saltna u jfejjaq kull xorta ta' Mart u l-kull min kien nieqes minn saħħtu. Ra n-nies u tħassarhom għax kienu mdejqa u mitluqa bħal naċ bla raj. Imbagħad qal lid-dixxipli tiegħu il-ħsad huwa kbir iżda l-ħaddiema ftit. Itolbu mela lil sit il-ħsad biex jibgħat ħaddiema għal ħsad tiegħu. Il-kelma tal-mulej. U fil-Vanġelu ftit insibu momenti meta Ġesu ħanuża l-kelma jikkmanda lid-dixxipli jagħmlu xi ħaġa. Fosthom itolbu lil sit il-ħsad biex jibgħat ħaddiema għal ħsad tiegħu. Mhux jgħidilhom ara kemm tkun ħaġa sabiħa kieku jew inkella messkom, le, itolbu. Huwa kmand tal-mulej. Allura jiena nagħmel id-domanda, aħna nitolbu biex ikollna ħassada? Kull wieħed waħda minna, kulħadd fil-qalb tiegħu. Il-problema mhux li Alla ma jibgħatx, li żgħażagħ tagħna ma jgħidux iva. U allura it-talb tagħna irid ikun propju din it-talba li il-mulej jiftaħ il-qalb taż-żgħażagħ tagħna biex jgħidu iva għas-sejħa. Jeżistu ħafna f'Malta u Għawdex u gruppi ta' vokazzjoni prattikament f'kull parroċċa ikollna il-grupp is-saċerdot li jieħu ħsieb iż-żgħażagħ. Mbagħad tispiċċa is-seminarju Għawdex jekk ma nisbaljax 6 seminaristi u Malta 7. Ngħidu aħna tħalli qalbek tinasar. Meta sa ftit żmien ilu kellna bl-20. X'qed jgħidilna l-mulej? Ħandur fuq l-ewwel biċċa tal-Vanġelu. Meta Ġesu fejjaq lil dan l-imxajtan neħħilu x-xitan, il-Fariżej flok faħru lill-Alla qalu da x'irid joqgħod jgħid u jagħmel da mhux bis-saħħa tax-xitan dak li qed jagħmel ara. Meta l-qalb tkun magħluqa għall-kelma ta' Alla u kultant aħfruli imma meta nħares madwari nara ħafna avolja jiġu l-Knisja kuljum u jitqarbnu kuljum u jgħidu rożarju kuljum u jixelu x-xema
b'devozzjoni u jagħmlu l-fjuri u x'ma nafxin u mbagħad ma nixxi ngħidu fil-festi dak kollu li nagħmlu. Imma qalbhom magħluqa għall-kelma ta' Alla għaliex għax jisimgħu lilhom infushom mhux lil Alla. U allura ħuti minn dal-Vanġelu ejjew nirriflettu. Il-qalb tiegħi hija verament miftuħa għall-kelma ta' Alla? Fil-momenti tat-talb tiegħi, tal-laqa tiegħi intima ma' Alla, jiena qiegħed lil Alla nirringrazzjah ta' dak kollu li tagħna u nitolbu biex ikompli jagħtina il-ħaddiema għal ħsad. Ejjew inħallu lil Ġesu verament jidħol f'qalbna u jibdlilna ħajjitna. Il-mulej Ġesu ġie biex jeħles il-bnedmin minn kull xorta ta' jasar. Permezz tiegħu inresqu quddiem Alla l-missier ta' kull tiba dawn it-talbiet tagħna. Sabiex fl-isem ta' Ġesu il-Knisja tkompli twettaq sinjali u mirakli għas-salvazzjoni tal-bnedmin nitolbu. Sabiex il-ħidma bla wafqina s-salvazzjoni tad-dinja tqanqal dejjem qlub ġenerużi biex jagħtu ħajjithom lil sit il-ħsad nitolbu. Sabiex kull bniedem jaraf li Alla ħalqu biex jagħmel il-ġid lil kulħadd u ħsara lil ħadd nitolbu. Sabiex il-komunità nisranija li tinġabar hawnhekk tkun sinjal li jidher tal-imħabba ta' Kristu f'dawn l-inħawi nitolbu. Mulej missier Qaddis li teħles l-umanità mill-ħażin għamil li aħna unġeddu tifkira tal-mowt u l-qawmin ta' ibnek f'dawn il-misteri qaddisa, infittxu li naħdmu bla qiegħda għal bini tas-saltna tiegħek fid-dinja. Glorja lilek, issa u għal dejjem. Amen. Imbirek int mulej Alla tal-ħolin kollu, għax fit-jubitek tajtna il-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbirek int mulej Alla tal-ħolin kollu, għax fit-jubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Klana mulej Alla tagħna u mdewnin ma' qudiemek u għamel li kun jogħġbok tas-sagrifiċċju li qegħdin nofrulek nad-dafni mulej miħżuniti u dnub tiegħi inti fili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-missier li jista' kollox. Din l-offerta mulej nikkonsakrawa lil ismek u nitolbuk li hija saffina u tatina l-għajnuna biex minn jum għal ieħor nagħmlu opri li jxirqu lil ħajja tas-sema bl-istess Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l fuq. Niżoħħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira tas-sow mulej missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien irroddulek ħaj. Lilek tfaħħar il-ġema tal-qadisin fis-sema u l-ġieħ li int tagħtihom għall-merti tagħhom u ġieħ moti li l-istess doni tiegħek. Int tallimna bl-eżempji ta' ħajjithom u tieqaf magħna bil-għajnuna tat-talb tagħhom
u aħna imdawrin minn sħaba kbira ta' xhieda għal-naqwija niġru triq li għandna qudiemna biex niksbu magħhom il-kuruna tas-sebħ minsuġa minn wart li qatt ma jitbiel bi Kristu Sidna. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli u mal-ġemgħa kotrana tal-qaddisin intennu l-innu ta' tifħir tiegħek waqt li ngħidu bla qiegħda Qaddis, Qaddis, Qaddis. Muli Alla tal-eżerċiti, ismawtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Ożanna fl-ola ta' smawiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, ożanna fil-ola ta' smawiet. Qaddis ta' sowint mulej u jistħollok it-tifħir tal-ħolin kollu għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti tagħti l-ħajja kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintluħ ix-xemx sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek dawn l-offerti biex ikunu ikkonsakrati lilek. Miċ-ċokon tagħna nitolbuk għaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bik mandament tiegħu qegħdin iċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejl li fih ingħata għalina ħal ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara l-ikla ħal-kalċi radlek il-ħajr, birek, tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, nħabru il-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-feħ il-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dan, tifkira tal-passjoni li bija jbnek fdina u tal-qawmin u tluq glorjus tiegħu fis-sema, aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu, bratti l-ħar nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Ara fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-demm ta' ibnek nimtlew bl-Ispirtu Qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza Malla Marija, ma' San Ġosef żewġa, mal-Apostli u l-Marti Glorjużi tiegħek, mal-qaddisin kollha kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wetta fil-fidi u fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja, il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa bit-tieba t-talb xoqata dil-familja li inti ta' tinġabar madwarek. Qader missier ħanin lill-lidek kollha fejn jinsabu u għadhom miegħek il-koll. Ħen għal ħutna l-mejtin Konsilja Mifsud, Karmela Azzoppardi u Edward Muscat. Għal daw kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitaxxu għal dejjem bis-seb tiegħek bi Kristu Sidna li bih intfawar id-dinja kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu,
jingħata lilek għal missir li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa flimkien intennu it-talba li għallimna u ridna ngħidu Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smawit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum. Aħfrilna d-dubietna għal ma naħfru lil minoħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda l-Islam id-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex ikunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, inti qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi. La tħarisx lejn nubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija islimu l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħixu s-saltan tal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja enna lina, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja enna lina, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Commisto corpo sezzando Domini Gesù Cristo figli dei vivi. Danu il-ħaruf talla. Danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Hen jindawk li huma mistidna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisfolix tidħol dak is-saf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u r-ruħ tiegħi tkun imfejqa.
Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. O Marija li dħalt fid-dinja mingħajr teba, ħaqlanna l-grazzja li noħorġu minna mingħajr tija. Madonna ta' Pinu, itlob għalina. Nitolbu. Issa li mlejtna bajnuna l-kbira, nitolbuk mulej biex dejjem tatina id-doni meħtieġa għas-salvazzjoni tagħna u li qatt ma nifqu nfaħruk bi Kristus Sidna il-mulej magħkom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Immorru fil-paċi ta' Kristu.